Għaliex, illum miegħu Mark Bajjada, minu Mark Bajjada? Mela, Mark Bajjada huwa persuna pjuttost tranquilla, però ovvjament ikoll il-momenti tiegħi wkoll. Naħseb li jiena persuna li nisma' ħafna, però nisma' biex nifhem. Persuna li forsi dejjem lest biex inkun hemm għal ħadd ieħor, jiġifieri nħobb ngħin, nħobb nara li ħadd ieħor jekk ikollu bżonni dejjem ħajsibni ħanajt hekk. Persuna li nħobb ukoll lili nnifsi, jiġifieri nieħu ħsieb tiegħi nnifsi billi nagħmel ftit eżerċizzju, nikol tajjeb, u kultant xi tazzambit tajba wkoll. Nieħu pjaċir ħafna bil-kumpanija ta' ħbieb sinċiera, nidħu xi daħqa kultant ukoll. Però mbagħad bniedem u mbagħad ħabrika ħafna wkoll. Nirsisti ħafna fix-xogħol, dejjem lest biex nisfida lil innifsi, nara x'inhuma l-opportunitajiet ta' bidliet, ma nibżax, nieħu riski, ma niddejjaq xejn anzi, però fl-istess ħin mbagħad dejjem nagħlem lil ta' madwari, dejjem nara li ħadd ieħor ikun tajjeb jew aħjar minni sabiex jien ovvjament ma nkunx indispensabbli. Allora l-għaliex tiegħek x'inhi il-purpose tiegħek? Mela, l-għaliex tiegħi jiena llum il-ġurnata ħanagħlaq kważi 35 sena fid-dinja tan-negozju, però l-għaliex tiegħi beda mill-bidunet. Jiġifieri dejjem kelli drive intrinsika illi dejjem rid inġib bidla, dejjem rid nagħmel xi ħaġa differenti. Jiġifieri dak li kien normali li huwa negozju mainstream normali ma kienx jeġitani, ma kienx interessani. Jiġifieri dejjem rid nara li dak li nagħmel impatt pożittiv fuq il-ħajja tan-nies u ta' madwari. Ovvjament fuq skala żgħira għaliex aħna Malta hija gżira żgħira, però nemmen illi fil-proċess mhux ħanajt illi ma kienx hemm nies li forsi dejjaqthom ukoll bli għamilta. Imma naħseb illi fil-proċess tal-għaliex dejjem rajt u ffukajt illi kważi jkun l-ewwel ħaġa fejn jiena nibni l-mudell tan-negozju fuqu u mhux bil-kontra. Okay. Jiġifieri il-purpose dejjem żammejta ċ-ċentru tad-deċiżjonijiet tiegħek fejn jidħol in-negozju. Ekku. Dejjem kienet fiċ-ċentru għaliex l-ewwel qabel kollox li tini enerġija pożittiva. Ġiel fatt li inti qed tagħmel negozju jista' jkun kbir ukoll, però fl-istess ħin inti qed tagħmel impatt fuq nies li huma vulnerabbli jew nies li jew soċjetà li hemm nies li għandhom bżonn ċertu affarijiet. Jistgħu jkunu minn affarijiet soċjali ħafna, ideat fejn nistgħu ngħinu anzjani jew ideat fejn nistgħu ngħinu nies li huma vulnerabbli, kif ukoll ideat li huma teknoloġiċi ħafna, jiġifieri fejn tidħol robotika, fejn jidħlu affarijiet oħra, jiġifieri l-ispektrum ta' negozju tiegħu wiesa ħafna. Imma dejjem hemm dak l-iskop. Tħoss li f'ħajtek wasalt fejn xtaqt? Ara, illum il-ġurnata naħseb isu ħajti il-vjaġġ, it-traġitt biex ngħidlek minn bdejt sal-lum inbidel ħafna. Ġifieri fil-bidu kien iffukat fuq li tagħmel il-flus, li tagħmel biżżejjed flus biex inti tista' tagħti sosten lill-familja tiegħek diretta l-ewwel lil mara u l-tfal tiegħi. Mbagħad jibda bil-mod il-mod jitwessa, jkollok iżjed ċans li tesperimenta, li tiskopri lilek innifsek ukoll għax dan huwa proċess minnu nnifsu li inti tiskopri lilek innifsek li ħafna mid-drabi ma nagħtux każa bħala nies. U dejjem imbdilt biex ngħidlek mal-eżiġenzi tiegħi u tan-negozju tiegħi. Jiġifieri illum il-ġurnata nara lil innifsi li l-milja tiegħi il-ħaqta f'ħafna affarijiet. Jiġifieri inkwantu ta' affarijiet li stajt nagħmel, nemmen li nista' nagħmel iżjed, però b'mod differenti. Jiġifieri minflok jiena nkun fiċ-ċentru ta' dak l-operat jew fiċ-ċentru ta' dak il-ħsieb jiena nkun il-promotur jew kellha il-persuna wara l-kwinti li nibbotta lil dak il-persuna jew lil dak il-tim biex ikun successful ukoll. U nispera li nagħmel ħafna nies li ikomplu bl-ideal tiegħi wkoll. Allura mek x'inhu sodisfazzjon li inti qed tgħin li xatt minn wara l-kwinti? Meta inti qed toħloq xi ħaġa inti u tkun involut fl-operat qed nifhem li s-sodisfazzjon huwa li qed tikkrea xi ħaġa li qed tara nies li tant toġobhom li qed jinvestu fiha. Meta inti qed wara l-kwinti, kif inhu differenti bħala sodisfazzjon?
Ifhem, id-dinamika tinbidel ħafna, ġifieri meta jiena kelli 20-30 sena rrid nipprova lil innifsi lil ħadd ieħor, ġifieri rrid li jiena nkun fil-ċentru, ġifieri rrid li nara li dak li jkun jgħid eħe, però din għamilha margbajjada. Forsi żmien mbagħad ma' żmien tibda tinbidel. Ġifieri inti il-maturità, iż-żmien jgħalmek ħafna, jtik ħafna esperjenza u wisdom illi forsi waħdi kont nagħmel ċertu ammont ta' proġetti llum il-ġurnata bit-tim u jien ovvjament ħadd naqra s-siġġu ta' wara nagħmlu ħafna iżjed affarijiet. Ġifieri minn dak l-aspett naħseb illi llum ma tantx għadni nagħti każ li jiena nkun fiċ-ċentru biex inkun onest. Fil-fatt li tal-ħadd ieħor jieħu ħsieb iktar u qed ikabbar l-affarijiet u inti qed tkun hemmhekk bħal mentor tagħhom u supporter tagħhom, la? Ekku, qed tiddirezzjona ftit minn wara l-kwinti. Ekku. Mark 20 sena, Mark illum. L-iktar żmien diffiċli għaddejt minnu. X'kien? Ara, żmieni diffiċli kienu għadhom u jibqgħu. Ovvjament jieħdu dimensjoni u dinamika differenti. Ġifieri meta jiena għalija kelli 20 sena kien hemm mumenti ħafna drabi ta' teħta qalb. Ġifieri ħafna nies jaħsbu li persuna li kollha ċertu suċċessi fil-ħajja tkun kollox perfett. Mhuwiex il-każ, bl-iktar mod assolut. Anzi, jiena ngħid iktar ma' persuna jieħu żbalji u iktar ma' persuna jkollu esperjenzi forsi anke negattivi fil-ħajja iżjed jgħalmuh. L-ideali hija li tagħmilhom meta tkun żgħir. Illa li inti l-iżball ikun żgħir u r-reperkussjonijiet forsi jkunu naqra inqas. Meta inti tagħmel żbalji kbar u mbagħad ovvjament ir-reperkussjonijiet se jkunu ikbar. Però naħseb il-proċess u dina semmejta kif semmejt l-ewwel il-self discovery li inti tiskopri lek innifsek, inti dejjem isek tkun tikka żgħira tuħu riskju f'ċertu affarijiet għax inkella ma tagħmel xejn. Ġifieri l-ħajja mingħajr riski dejjem ħatibqa' iżommok lura. Ġifieri imma tittuħu riski li huma kalkulati, ġifieri llum il-ġurnata ir-riski li nieħu llum huma ferm aktar artikolati għaliex ovvjament hemm tim ta' nies li warajja li janalizzaw ħafna affarijiet. Meta kont 20 sena ovvjament kull daqqa li kont fuq subajja kont ngħid tajma jien. Imma naħseb illi I don't regret, m'għandix bl-ebda mod jew forma moment fejn jiena ngħid kelli esperjenza li dejqitni. Ġifieri insomma x'jgħinek tagħmel deċiżjonijiet? Meta tiġi biex tagħmel deċiżjoni anke f'daw is-snin kollha. X'jgħinek tagħmel deċiżjoni? Ara, illum wara ħafna snin ovvjament fin-negozju però aktar milli fin-negozju fil-ħajja tajjeb. Jiena min jafni jaf li jiena osservatur tajjeb ħafna. Jiena nisma' biex nifhem, però osservatur tajjeb. Ġifieri jiena dik għalija hija importanti ħafna. Però dejjem ikolli d-dubju miegħi. F'kull deċiżjoni li nieħu jiena m'iniex preżuntus kważi nkun dak il-persuna li niċċallenġja li nisfida il-pożittività kollha. Ġifieri d-dubju huwa importanti li inti taħseb fil-ħażin. Li taħseb fil-ħażin biex it-tajjeb ma jonqos kif ngħidu bil-Malti. Ġifieri tajjeb li inti tkun qed tieħu riskju, però fl-istess ħin toqgħod attent li ovvjament ma tuħux ħafna żbalji fil-ħajja. Jisir jkun riskju kkalkulat fil-verità. Riskju kkalkulat. Mhux xi ħaġa li ħad tagħmel b'emozzjoni li tixtieq tagħmel xi ħaġa taqbad tidħol għaliha, ma l-ewwel ħad taħseb u ħad tara kif jista' jmur ħażin. Naħseb li naqra żgħir musmar, jiena ma nagħmilx negozju b'emozzjoni jew inkella bi-sfida. Dik hija importanti ħafna. Jiġifieri jiena l-emozzjoni hija importanti biex inti tengageja f'ċertu affarijiet vordi li inti li tħoss li tempatizza ma dak il-segment ta' soċjetà jew ma dak in-nies li huma vulnerabbli huwa importanti ħafna. Però mbagħad tidħol f'modalità oħra fejn inti taħseb biex tagħmel xi ħaġa li hija tajba u tu hija sostenibbli. Semmejt bi-sfida. Ġifieri. ħafna midrabi naraw ħafna negozji li jibdew b'impika, npoġġu hekk iktar milli bi-sfida. Jew bi-sfida miegħu innifsi u magħha nnifisha li jien jirnexxieli għax xaħat ieħor irnexxielu. Però li wieħed irid jara huma minn xiex ikun għaddej dak il-persuna u x'hemm f'dak il-persuna. Diffikultajiet
ħafna mid-drabi bħalma naraw illum fuq Facebook, jiġifieri tara ħafna nies li timmaġina ċertu pożittività, ċertu kuntentezza, meta fil-verità ikun hemm diffikultajiet kbar. Xi tajt meta eżempju għandi kompetitur u beda xi ħaġa biex nisfida lilu jew biex nikkompeti miegħu bla analiżi, naqbad nidħol għal parti mill-market li jiena forsi ma eżaminajx sew, dik li tajt, inti dik tevita. Ekku, kemm jista' jkun evita. Hija dejjem faċli għax naħseb jiena emozzjoni jkollok jekk inti speċjalment għandek in-negozju li huwa tal-qalbek, meta hemm kompetitur bla ma titħa jaffettwa l-emozzjoni tiegħek lejn il-market u lejn il-negozju tiegħek stess, allura jiena min jafni sewwa jaf li jiena karattru ferm imma fer ħafna. U għandi kultant faċċata ta' xi ħadd li jarani bħala persuna li minix jibes biex ngħidlek. Iktar milli jibes naħseb inħobb inkun professjonali kemm jista' jkun. Però mbagħad qalbi żgħira, ġifieri jiena dejjem niftakar minn fejn bdejt jien id-diffikultajiet. Allura meta nara persuna nara f'dak il-persuna id-diffikultajiet u d-batijiet li jista' jkun għaddej minnhom. So nifhmu nempatizza u għexta. Ġifieri jiena n-negozju bdejtu jiena minn xejn, allura d-diffikultajiet kollha laqqathom. Tifhem? Għax ħafna negozjanti jitkellmu fuq speċjalment l-ewwel negozju tagħhom jisu kważi jisu t-tarbija tagħhom. Allura l-mod kif jipproteġuha, jien ninnot anke negozjanti naħdem magħhom jiena jisom jibdew b'dak l-entużjasmu fil-bidu, jkun hemm ħafna biża' wkoll u kultant ikun hemm min jidħol għal xi ħaġa bl-emozzjoni imma mbagħad meta jibdew jiġu l-problemi jibda d-moment li qed jaqta' qalbu. Tiġi stadju fejn timpjega nies għall-ewwel darba allura jisek għandek dal-baby u qed tażel xi ħadd li hu ħsiebu kemm għandek tafdaħ jew le. Daw l-affarijiet meta għaddejt minnhom inti l-ewwel ħaġa meta għaddejt minnhom. Kif tista' tkun bla emozzjoni meta tgħaddi minn dawn l-affarijiet? Ara, fil-bidu dejjem ħassejtni imbeżza, inkwetat ħanpoġġiha hekk. U fil-fatt jiena persuna li nafda bil-mod, ma nafdax malajr. Ġifieri nħobb li l-ewwel nifhem, nidra dak il-persuna, nara nkun ċert, naffi ċert illi se jkun qed jagħmel xi ħaġa aħjar minni jekk jista' jkun mhux bħali. Mhijiex faċli. Allura jien ikolli ħafna midrabi naċċetta illi dak li jiena forsi kont nagħmel b'ċertu passjoni, b'ċertu engagement illum forsi naqas dak, irridu nifhmuha illa għaliex dik hija jew dik kienet il-ħolma tiegħi u mhux ta' dak il-persuna li timexxiha. Jista' jkun illi forsi dak il-persuna ma jkollux il-connection għax ovvjament ma jkollux interess finanzarju fiha wkoll. So hemm ħafna aspetti, hemm ħafna faċċati, però iva, ikun hemm momenti fejn inkun nixtieq nagħmel iżjed u ma nagħmilx proprju għalhekk illa għaliex ma jkollix nies li iżjed madwari jew ma nistax nabbi iżjed fuq nies ta' madwari biex nagħmel xi ħaġa iżjed, ikun hemm ħafna minn dawk il-momenti iva. Mek jisek biex joħseb it-tim tiegħek tirrifjuta opportunitajiet għax xejn tismani. Bħalissa għandi bżonn joħseb it-tim tiegħek ma nistax nitfa' iktar fuq. Ħafna drabi. Għax once li inti tkun f'dawn is-setturi mbagħad inti tiġi espost u ovvjament in-nies jaraw fik persuna li tista' żid valur bħala għaqda kummerċjali. Però ovvjament tittillimita wkoll li tajt isma' jiena ma rridx nispiċċa mbagħad għandi persuna tant ħanabbieħ li se nispiċċa noħloqlu problema mbagħad. Inti tajt f'xirtu intervisti għat li l-għodda essenzjali għal-negozju hija il-kumpas morali. Meta titkellem man nies fuq il-negozju, il-maġġoranza tan-nies, speċjalment nies li m'għandhomx negozju, anke nies li għadhom ħajbdew fin-negozju, jgħidulek fil-business min fotti jirbaħ l-iktar, jisu m'hemmx regoli, anzi kull hemm min li jgħid meta jagħmel xi ħaġa li mhux etika jew mhux morali, f'tabiet ma jgħidx business. Kważi jiġġustifika l-att li mhux etiku għax huwa business. Kif inti għamil da suċċess meta tajt li inti dejjem imxejt b'kumpass morali meta jisu it-twemmin tem barra huwa li
tkun bla skrupli biex tagħmel suċċess fin-negozju. Jien naħseb illi mhux kulħadd. Probabilment illi l-maġġor parti tan-negozjanti huma għandhom kumpas morali, forsi huma l-ftit li m'għandhomx. Però jien naħseb l-ewwel ħaġa u bħalma għamilt jien għallimt anke lil-nies ta' madwari u l-itfal tiegħi hija l-ewwel ħaġa mhux biss fin-negozju, fil-ħajja. Fil-ħajja in ġenerali. Hija l-kuxjenza tiegħek. Jekk inti għamil xi ħaġa ħażina, inti se tħossok ħażin. Ix'inhi l-ħaġa? Sraqt, weġġajt il-xi ħadd, għamilt, inti dejjem ħatħossok ħażin. Issa jekk inti ħatħossok ħażin, idealment ma tagħmilix. Jiena nemmen illi kien hemm momenti, mela ma kienx hemm momenti li tkun ikollok tentazzjoni biex tagħmel ċertu affarijiet illi bihom forsi taqbes naqra l-kju. Però nemmen illi dan bħal meta bniedem se jagħmel maratona, l-ħajja hija maratona, hija ġirja. Jekk inti irbaħt il-għaliex iċċit jgħid, għamilt xi biċċa shortcut lem jew law, inti ħatitla fuq dak il-podium, ħatibda tifraħ, però qed fil-verità m'intix qed tifraħ għax irbaħt. Il-medalja se jwaħlu ilek monqok inti se terbaħ għalwan, imma deep inside inti taf li ma rbaħx bis-saħħa tiegħek u dik naħseb hija l-iktar ħaġa importanti. Jiġifieri f'dan il-proċess kollu li inti għamilt xi ħaġa bis-saħħa tiegħek anke jekk ma kontx l-aħjar, imma inti tkun kuntent dak li rnexxilek taċivja. Jisu għandha x'aqsam ħafna mal-growth mindset. Jisu dak li qed tiddiskrivi inti waqt il-konverzazzjoni hija li meta tiżbalja minflok issawwat lilek innifsek, taċċetta li tiżbalja dak li jdu autokompassjoni mhux hekk iva żbaljajt, nitgħallem minnha biex kemm jista' jkun ma ġax nirrepeti l-istess żball. U anka però hija r-relazzjoni miegħek innifsek li qed tiggwidak. Ġifieri nista' nagħmel iktar flus jekk nieħu shortcut, però miegħi nnifsi mhux ħaħossni tajjeb li wasalt hemm. Jiena naħseb hija maturità u hija kobor li wieħed ikun kapaċi jirrealizza l-iżbal tiegħu u jammettih. Ma fiha xejn ħażin, ma fiha xejn. Min ma jiżbaljax, min ma jagħmel xejn. Jiġifieri il-verità hija li inti ikun x'ikun nerġa' ngħid, jiġifieri il-proċess tal-ħajja mhux negozju biss. Kulħadd se jkollu sitwazzjonijiet għandna jgħidulhom disruptors. Jiġifieri jistgħu jkunu fil-ħajja u jistgħu jkunu fix-xogħol. Jiġifieri fejn inti tkun kapaċi tifhem, tisma' biex tifhem u tuħu deċiżjonijiet li inti temmen li huma l-aħjar deċiżjoni u l-iktar deċiżjonijiet li huma fair. Jien naħseb ukoll imma biex wieħed jiraġuna b'dal mod jkun hemm ċertu konfidenza fejn nifsu wkoll. Hija xi ħaġa li minn dejjem kellek jew xi ħaġa li żviluppajt iktar ma bdejt tagħmel suċċess fin-negozju? Le, jiena ma kellix konfidenza fih innifsi, ġifieri jiena il-proċess biex ngħidlek tan-negozju iktar evolva ma' żmien. Nerġa' ngħid, jiġifieri kien hemm ħafna failures, kien hemm ħafna drabi fejn jiena kelli diffikultajiet, però kien hemm ħafna aktar suċċessi. Allura jiena dejjem jiena il-karattru tiegħi huwa pożittiv. Ġifieri dejjem nixtieq jiena nħares lejn it-tazza nofsa mimlija, mhux lejn it-tazza nofsa vojta. Allura dak il-mindset dejjem jeni biex jiena dejjem infittex it-tajjeb, mhux il-ħażin. Mhux qed ngħid li ma narax il-ħażin, għax narah u narah ħafna. Anzi, għandi għajn għalih biex narfu l-ħażin. Però dejjem nipprova ngħid ġara li ġara, ġina I'm a very firm believer fejn ngħidha ħafna jiena min jafni jgħid li vera nismagħha 10 darbit kuljum. Everything happens for a reason. Anka l-ħażin, l-importanti li dak li jiġri jirnexxinna ndawruh f'opportunità. Jew f'tagħlim, jew f'esperjenza. Ma jimpurtax anke jekk inti dik il-ħaġa ħażina li ġratlek lilek weġġatek, però jekk tista' tgħaddi għal ħadd ieħor inti frankajtlu milli jerġa' jgħaddi minnha. Ma tajt allura li qatt ma kien mument fejn titaq qalbek fejn bdejt tħoss li. U l-aħwa tiegħi ħafna drabi, anke llum sal-lum il-ġurnata. Jiġifieri anke llum stess nista' ngħidlek li jkolli momenti fejn naqta' qalbi fejn kważi ngħid dejjaq ġbajt pereżempju bil-mod ta' kif qed llum in-negozju kif qed isir sar diffiċli ħafna. Jiġifieri in-nies, il-mod kif qed isir in-negozju in ġenerali, ħafna ta' teħta qalb li tkun reżiljenti u tenaċi.
Imma fl-aħħar mill-aħħar jiena persuna bħal kulħadd. Ġifieri għandi il-sentimenti tiegħi, kolli dwejjaq tiegħi, kolli il-burdata tiegħi wkoll bħal kulħadd u ġvera. U meta tħossok it-taq qalbek x'jgħinek tibqa' għaddej? Għax hemm nies nafu b'nies li meta jħossu meta jagħtu qalbhom. Il-purpose. Ġifieri l-uniku ħaġa, kultant insaqsija lil innifsi din mistoqsija. Interessanti ħafna qiegħda kif qed tgħid. Għaliex inkun irid insib dak il-bilanċ bejn l-ammont ta' enerġija li qed nitfa' u għalfejn qed nitfaħħa dak l-ammont ta' enerġija u x'qed nigwadanja minnha jien, imma jiena personali, mhux jiena bħala kif jarawni n-nies hemm barra. U ħafna mid-drabi għandna tendenza illi nagħmlu ħafna affarijiet fil-ħajja u anke fin-negozju biex naraw li ħadd ieħor jarana b'mod pożittiv. Jiena nemmen illi għaddejt minnu dak iż-żmien, ġifieri ma tantx nagħti każ x'jaħseb ħadd ieħor. Mordin mhix xi wieħed illi ħanara li xi ħadd jgħid il-laħwa tiegħi, saħalli jgħid xorta, ma jiena ma narejjix, ma nagħtix każha. Pero naħseb li skop u l-iktar ħaġa importanti, illi inti filgħodu tqum mhux sejjer għax-xogħol, imma sejjer tagħmel xi ħaġa li biha inti se tkun tajnuna l-ħadd ieħor. Hija importanti ħafna dik. Jisu l-fatt li għandek dil-purpose, meta għaddej żmien diffiċli taf li żmien diffiċli huwa temporanju ħajgħaddi, però l-purpose għadu hemmhekk. Dejjem. Jgħinek tibqa' taqdef u ma taqtax qalbek. Dejjem. Naħseb inhu iktar faċli ta' qalbek kultant u iktar faċli tgħid ma rnexxilix ħaniqafaw. Però hemmhekk propju tinduna kemm importanti kif jgħid il-Malti dak li tiżra taħsad. Meta inti tagħmel il-ġid, meta inti tagħmel tkun altruist u tgħin lil ħadd ieħor, fil-mumenti tad-diffikultajiet tkun sorpriż minn fejn tibda ġejja l-għajnuna. Ġifieri u dak huwa din hija kieku jien x'inhi s-soċjetà ideali kemm soċjetà in ġenerali, però anke fis-soċjetà fil-komunità tan-negozjanti. Illi għandna nkunu altruisti, għandna nkunu hemmhekk biex ngħinu lil xulxin. Nagħtu nkunu qegħdin hemm biex nissapportjaw xulxin. U tkun sorpriż kemm hemm nies li jkollhom diffikultajiet u ma jkollhomx ma min jistgħu jaqsmuhom jew jibżgħu jaqsmuhom għaliex se jiġu ġġudikati. Għaliex għandna tendenza li niġġudikaw aħna illi dik toħloq biża' għal dak il-persuna biex jiġi ħdejk u jgħidlek jiena għandi d-diffikultà, jiena għandi d-sfida. Jiena ma nafx ħanaqbad nagħmel. U inti kapaċi ikollok is-soluzzjoni mhux billi tissoliċita, mhux billi tgħidlu x'irid jagħmel, imma billi taqsam miegħu l-esperjenza tiegħek. Ħażina wkoll, imma turih inti minn dik l-esperjenza ħażina x'irnexxilek tagħmel. Jisa anke biex timmotiva u tinspira dak li jkun. Ukoll. Jien naħseb li niġġudikaw hija parti naturali tal-bniedem. Jien naħseb li jiena niltaqa' ma' xi ħadd ma nafux l-ewwel darba u jisu moħħi ħaqbad jiġġudikah. Hija xi ħaġa normali, hija xi ħaġa naturali, naħseb jiena tgħinna nissopravvivu. Għax inkellek l-oppost huwa nafda kulħadd, jekk nafda kulħadd jkolli problema ieħor għax ħankun vulnerabbli, ma naħsibx ukoll ħadd jixtieq il-ġid, u jekk jien ħankun vulnerabbli ma' kulħadd, hemm ċans nagħmel ħsara jew ninfetaħ għal ħsara li jista' jagħmel xi ħadd. Inti ma tiġġudika l-ħadd jew tallimt x'għandek tiġġudika fil-persuna u kif għandek tiġġudika, l-ewwel li inti tosserva ħafna. Fil-verità la waħda u laqqas l-oħra. Jiena nħobb nuża ħafna silenzju li huwa b'saħħtu iżjed mill-kliem kultant. Ġifier fejn inti għandek persuna li ġieħdejk u sempliċiment inti billi qed tisimgħu, billi qed ħdejh inti u tisimgħu u tempatizza billi żomm għajnejk ġo għajnejh u inti qed tagħtih l-attenzjoni kollha vera, imma vera mhux ġast biex tgħid qed tagħmilha. Dik minnha nnifis hija saħħa. U kultant hija risposta. Ġifieri jiena nħobb naqra ħafna. U ħafna mid-drabi insib ħafna mir-risposti tal-diffikultajiet li jkolli fil-qari. Ġifieri jiġu l-ħsibijiet waħedhom kultant. Ġifieri li tisma' mingħajr ma tiġġudika jew li tisma' mingħajr ma titkellem kultant hija saħħa. Hija saħħa. Mingħajr ma tiġġudika mingħajr ma titkellem, għax naħseb jiena waqt ma titkellem qed tiġġudika. Le, jiena meta minix qed nitkellem, meta persuna qed nisimgħu tajjeb, jiena minix qed niġġudikah. Jiena qed nisimgħu qed intih iċ-ċans
jesprimi id-dwejja, ir-rabja, iċ-ċirkostanza li jkollu. U waqt li qed jgħidha hu ħafna midrabi dan hemm eżerċizzju inti tallimni fihom qed judaw, però llum hemm eżerċizzji li nagħmlu. Jiena dawn nagħmlu ħafna minnhom ġieli, nħu pjaċir nagħmel ħafna minnhom. Fejn inti billi titkellem biss u tgħid dak li inti qed tħoss imma qed tgħidha fil-versens tal mhux taħsibha tgħidha u għandek xi ħadd qed jisimek, inti ħafna midrabi diġà tibda tifhem aħjar x'inhi l-problema. U jekk m'għandix opinjoni x'naqsam miegħu jew ħsieb x'naqsam miegħu ma ngħidlu xejn. Però le, naħseb illi dak huwa virtu forsi jew saħħa tiegħi illi le, jiena ma tantx jiena persuna ma nħux pjaċir niġġudikah. U jekk nisma' xi ħadd jiġġudika xi ħadd nistaqsi għaliex. Interessanti ħafna naħseb jiena li tgħinek ukoll issir taf iktar dak li jkun u anke dak li jkun jinfetaħ iktar miegħek. Aħossu komdu. Eżatt. Aħossu komdu. Għaliex kif semmejt inti l-ewwel, l-ikbar diffikultà hija li bniedem ħossu komdu li jista' jesprimi ruħu mingħajr ma jiġi ġudikat. Dik hija importanti ħafna. Jiġifieri once li inti bniedem qed tiġġudikah, jiena naħseb illi inti qed tagħlaq il-konverzazzjoni u m'intix qed tittieħed ċans issa din tista' tiġri mhux biss fil-ħajja jistgħu jiġru anke fuq ix-xogħol ta' fejn bniedem jiġi ħdejk u jkun irid jesprimi ruħu b'ċertu affarijiet jew jaqsam miegħek ċertu diffikultajiet. Jiġifieri jiena ħafna midrabi ndawwara f'mistoqsija nerġa'. Jiġifieri jgħidli l-affarijiet l għandu jgħidli mbagħad nerġa' nsaqsih imma inti kieku x'tagħmel. U da jibqa' jħares lejja li jiena għadni kif irrakkuntajtlek x'inhi d-diffikultà tiegħi kif ħanajdlek kien x'għan nagħmel. Imma jgħul bi surprise kemm joħorġu bidejat mbagħad. Għax meta inti tesprimi dak li qed tħoss, bla ma titkellek torganizza ħaġa moħħok biex tajdu. Proset. Allura l-fatt li organizzajt ġo moħħok, mbagħad għalik innifsek ġiet iktar ċara. Ekku. U waqt li qed torganizzaha mbagħad hemm ċans li instess ħaseb is-soluzzjoni. Ekku. Dik hija emotion awareness kbira ħafna. Hija emotion intelligence u li inti tkun aware tal-emozzjonijiet tiegħek kif tista' tużhom biex tifhem iktar jekk innifsek u nista' madwarek. Ifimni ħankun qed ngħid kollox inkun imlebleb biex ngħid xi ħaġa ta' imma inżomm lil nnifsi lura għax nemmen illi ħankun iżjed ta' ġid billi nisma' u forsi tkompli miegħu billi tgħidlu u x'iktar jew m'għadix kif ma kif just klarifika taf kif tgħinu jifhem aħjar. X'tallimt minn negozju li jgħinek fil-ħajja tiegħek personali? Naqra roller coaster. Jiġifieri kien hemm in-negozju kien hemm momenti f'ħajti fejn kien jeċċentwali ħafna pereżempju r-rabja. Però qatt id-dar. Jiġifieri jiena dejjem kelli l-ħila hija xi ħaġa naħseb li tipprattika għaliha illi x-xogħol jaqa' fix-xogħol. Ix-xogħol ma jmurx id-dar. Jiġifieri kolli diffikultajiet u l-mara tinduna pereżempju għax ma nitkellimx jew nkun quddiem it-television xi kwart jew xi nofsija, però waqqas inkun xieltu biex inkun qed inħass lejn television iswed, inkun qed naħseb. Naħseb illi n-negozju rridu ma rridux jew ix-xogħol ħanpoġġu hekk iktar mill-negozju in ġenerali, xi forma jew oħra u l-kollegi ta' fuq ix-xogħol u l-klijenti u n-nies in ġenerali xi forma jew oħra jimpattawna. Issa kemm aħna lesti illi dak l-impatt inħalluh jeffettwana. Jiġifieri ħafna midrabi meta kont ħafna iżgħar kont inkun iżjed reattiv. Kont nirreaġixxi. Fimt? Ma nħallilekx lixxa. U mbagħad biżmien tibda tirrealizza tajt ismani jiena sabbatt il-kortizon tiegħi. Qed inħossni bla saħħa, idejja nibda nħosshom tqal. Ngħid inħadd kedda l fi ħadd dil-kedda. Xi gwadanjajt minnha. So illum naħseb qabel. Ġifieri jekk hemm bżonn jien nidħol f'sitwazzjoni ta' argument. X'inhu l-benefiċċju aħħari tagħha? X'se nieħdu medalja, x'se nieħdu, x'se nirbħu? Argument? Titkellem fuq l-emotion regulation u li inti tħoss l-emozzjoni però kapaċi tirregola. Issa ħafna drabi dik nitalmuha jew minn kif trabbejna jew inkella mill-esperjenza tagħna stess. Ekku, jiena naħseb illi ma' żmien irnexxieli nimpruvja. Però naħseb illi huwa proċess. Huwa proċess. U għadni nitgħallem. Kieku qed jismana xi ħadd li
jaqbes milli jkun impjegat għal negozju. Jew xi ħadd li qatt ma kellu negozju jixtieq jibda negozju. X'mistoqsijiet għandu jistaqsilu nnifsu dwaru nnifsu? Innaħseb l-iktar mistoqsija importanti hija kemm inti lest tikkommetti. In-negozju hija rabta. Ġifieri jispiċċa l-lif, jispiċċa il-ħin liberu, jispiċċa għandi abtit nagħmel hekk imma ġifieri daw jispiċċaw. Ġifieri inti jiddependi in-negozju li inti se tkun qed tagħmel, però in-negozju mhux faċli. In-negozju jirrikjedi sagrifiċċji kbar, mhux fuq l-individwu biss imma anke fuq il-familja tiegħu. Jaf ikollok vantaġġ fejn inti tejjeb is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħek u jkollok ħajja żjed komda, però fl-aħħar mill-aħħar min ħajamel dik l-għażla ħajamilha b'kuxjenza, beħsieb, bi pjan, u jista' jkun li forsi naf lu xejn iltqajt ma' xi ħadd li kien jaħdem ġo kumpanija u dejjem kellu innamra il-passjoni tiegħu fuq il-kamera, fotografija, u llum qed jagħmlu bħala xogħol. Jiġifieri llum qiegħed jolqot żewġ affarijiet għaliex qed jieħu pjaċir jagħmel dak li jagħmel, però fl-istess ħin għandek commitment. Għax inti ritratti se toħodhom meta dak il-persuna jgħidlek ejja fis-sunset jew ejja fis-sunrise jew il-ħadd. Jiġifieri dejjem hemm rabta, dejjem hemm commitment. Però jekk inti tija valur għal ħajja tiegħek u valur anke finanzjarju, wieħed jiżen imbagħad u jiddeċiedi x'hekk. Il-famuż ikigai hu li issib dak li inti tajjeb fih, dak li tħobb tagħmel, dak li għandu bżonn is-soċjetà ta' madwarek, vera, u jekk kien xejn l-erba' punti mbagħad ekku tkun il-ħaqt il-purpose tiegħek wara kollox, mhux vera? Ekku. U dik hija xi ħaġa li min jirnexxielu jagħmilhom. Min jirnexxielu jagħmilhom. Min ovvjament il-negozju jkun rabtu, mażra. Fejn isu jidħol f'dak il-dilemma ta' dwejja ta' iġri neħles, iġri nsib li xi ħadd il negozju nbelu n-negozju għaliex ma jkunx fil-ħwiżjed. Huwa stressful, ġifieri mhuwiex faċli għax illum onorus ħafna n-negozju, onorus ħafna. Però fl-istess ħin mbagħad wieħed irid jiżen nerġa' ngħid. Ġifieri jażla tiegħek personali. Kultant għandi teorija, ma nafx inti taħseb fuq għali meta persuna għadha hemmhekk fejn kważi ħanuża kelma jibsa tobot in-negozju li ħloqt inti stess għax tħossok maqbud ġo fih. Kultant nemmen li jekk vera tirrifletti fuq innifsek u tiġi f'punt fejn trid bil-fors tirristruttura negozju. Hemmhekk jista' jkun li tgħinek tagħmel deċiżjoni ħafna ħjar dwar l-istess negozju. Kultant meta hemm ħafna emozzjonijiet maqbudin man-negozju, isek ma tridx titilqu għax bnejtu inti jew inkella tħossok li kważi spiċċajt skjaf tas-suċċess tiegħek stess. Jekk inti tirrifletti fuq dak l-emozzjonijiet tieħu pass lura u tgħid ismani, jiena da għajjieni, xebbani, mhux qed nieħu pjaċir fih iktar. Jista' jkun għax qabel kont tant intfajt fih dan-negozju li dawartu miegħek u mingħajrek ma jaħdimx dan-negozju. Allura hemmhekk tispiċċa skjaf tan-negozju tiegħek. Kultant meta tiġi maqbuta hemmhekk li tieħu pass lura u tgħid isma' ħa nagħmel deċiżjonijiet li ħan poġġi nifsi qabel in-negozju tiegħi. U hemmhekk in-negozju qed jaħdem għalik minflok inti spiċċajt skjaf tal-negozju tiegħek. Ma nafx dejjem hekk il-każ jew inkella x'taħseb inti. Ara, mhux biss fin-negozju anke fil-ħajja, nerġa' ngħid għax hemm ħafna similaritajiet. Jiena naħseb illi ħafna mid-drabi in-nies ċertu negozjanti fil-ħajja privata anke fil-ħajja tax-xogħol jażlu li jkunu in denial. Jafu li hemm sitwazzjoni, ħafna mid-drabi jkunu joboduh ix-xogħol li jkunu qegħdin jagħmlu illa għaliex ikun impattalhom jew saħħithom jew il-familja, jiġri jista' jkun hemm ħafna affarijiet oħra. Però naħseb illi wieħed li jkun kapaċi jirrikonoxxi x'qed jiġri u għaliex qed jiġri u mbagħad iħares il qudiem kif jista' jsolvija u jikkrea tempistika jgħid jiena ħanagħmilha din f'sena. Jiena f'sena irid jirnexxieli nirranġa is-sitwazzjoni. Jiġri otherwise tibqa' in eternum, tibqa' tkaxkar fil-problemi u tkaxkar saqajk fil-problema u ma solvja qatt. Jiġri hija importanti li wieħed jekk ikollu diffikultajiet jitlob l-għajnuna ma fiha xejn ħażin. Li wieħed ikollu parir professjonali forsi u jkun jista' jiċċara dawk id-diffikultajiet, però bla dubju ta' xejn li wieħed jirrikonoxxi importanti ħafna.
Li rikonoxxi fejn il-problema mbagħad jara x'għamel fuqha. Importanti, yes. Importanti. Għax kultant jisu jiena ninnota li n-nies meta jiġu skomdi jagħmlu xi ħaġa, kultant ikunu aware li mhumiex kuntenti meta ma tiġu skomdi naf li qed timpattalhom ir-relazzjoni, timpattalhom il-ħajja fiżika, is-saħħa fiżika tagħhom, is-saħħa mentali tagħhom. Qabel jafu li mhux ħelti għalihom li jaħdmu dak is-sigħat jew li emozjonalment qed iħossuhom hekk kuljum minħabba n-negozju, minħabba relazzjoni, minħabba affarijiet differenti. Għabat jisu il-ħajja kultant tgħidlek le, tittamel deċiżjoni. Jiena nħobb ngħid u ngħidha lil ħafna nies. Kulħadd irid il-bidla imma ħadd ma jrid jinbidel. U din hija realtà, Allura nippreferi nibqa' kif jien minkejja li jiena forsi nibqa' nuħu paċenzja biex ngħidlek, nibqa' nagħmel sagrifiċċju wieħed wara l-ieħor. Ġielt rajt negozjanti li huma fin-negozju li dana qed jibqalu 15,000 fis-sena biex tifhimni jekk inti. Meta dejk imur jaħdem ma' xi ħadd ħajjaqla 25 jew 30,000. Però jista' jkun hemm ligo wkoll, jew jista' jkun għax in-negozju kien tal-familja dejjem ħdimna tajjeb u ħanibqgħu naħdmu tajjeb. Anke dik inbidlet illum. Illum l-affarijiet tant qed jevolvu, jiġifieri naraw ftit ta' żmien ilu, jiġifieri mill-fotografija, mill-printed photos għallum kollox fuq il-mobile, kulħadd għandu jien għandi xi 30,000 ritratt. Jiġifieri jew ktieb. Jiġifieri llum kulħadd jaqra bil-teknoloġija, m'għadux jaqra ktieb propja. Nbidlu ħafna affarijiet u ġvera. U nbidlu l-aħjar jew għall-ar? Ara, min ikun naqra qadin bħali jarom allar. Però fil-verità meta inti iddu t-teknoloġija li jiena nħobba ħafna t-teknoloġija. Nemmen illi hija għodda importanti ħafna l-għażminijiet tal-lum u fil-verità qas nistgħu ngħixu mingħajrha. Imma kultant dak l-ispazju, dak il-kwiet, dak il-ktieb li inti tqalleb fih, dak terġa' inti isek tgħix dak il-mument li inti tkun għaddejt minnu fil-passat ġvera. Jekk taħseb nerġgħu mmorru għall-istess mistoqsija, jekk min qed jaħseb biex jiftaħ negozju, hemm xi ħaġa oħra li taħseb li għandu jirrifletti fuqha jew jaħseb fuqha? Li jekk jista' jkun in-negozju jara li ħajkun sostenibbli, li jekk jista' jkun jagħmel xi ħaġa li timpatta l-ħajja tan-nies, li jagħmel xi ħaġa differenti, li ma jibżax jieħu riskju, ma jibżax ikun avventurus fid-deċiżjonijiet tiegħu, però fl-istess ħin ikun artikolat meta jagħmel il-pjan tan-negozju. Mhux ġast għax taħdejja qed ibih l-affarijiet XYZ u jien hekk ħanbeħ bħalu ħansir bħalu, għax nerġa' ngħid ħafna midrabi naraw ċertu nies u ngħidu l-laħwa tiegħi mela għandu dar sabiħa, għandu karozza sabiħa, ma mhux neċessarjament dak ġej min-negozju, jista' jkun ġej minn wirt. U inti x'qed jiġi wara dak li qed tara ma tafx fil-back of house ma tafx. Eżattament. U kultant jiġri dak li jkun qed juri li hemm is-suċċess imma mbagħad x'hemm is-suċċess tal-image li qegħdin naraw, kultant dak li jkun hemm iktar problemi finanzjarji milli wieħed les li jaqsam illużjoni. Eżatt. Illużjoni. Li naħseb li llum qiegħda xi ħaġa li jinnar li qed tiżdied. Li l-idea ta' image li jridu nidru li niswew iktar milli fil-verità niswew. Jew inkella li nistgħu jew ndaħlu affarijiet fil-ħajja iktar milli vera nifilħu. Naħseb jiena hija xi ħaġa fl-opinjoni tiegħi marda tal-lum ma nafx inti li inti qed li qaddim iktar minni. Meta tħares lura xi ħaġa ta' dejjem jew inkella xi ħaġa iktar tal-lum li l-image. U naraw ukoll fin-negozju li kultant negozji ta' impressjoni li sejr tajjeb meta fil-verità forsi ma jkun sejr. Ifhimni qabel kien bniedem kulħadd naħseb kien jieħu pjaċir jaqla kumpliment, mhux hekk. Jiġifieri qabel inti kemm għandek mis-sabiħa jew x'biċċa xogħol tajba mill kwad jew pjaċir. Illum instant gratification u llum tippostja u tibda tagħmel xi tliet tħares lejl mobile biex tara likes deħlin. Jiġifieri hija d-dinja kif qed tinbidel. Ma jfissirx hemm xi ħaġa ħażina, assolutament. Ovvjament iż-żgħażagħ illum il-ġenerazzjoni tal-ġodda huma mrobbija twildu qed jgħixu fiha, jafuha. Minn il-ġenerazzjoni tal-antiki nemmel qed jinbidlu ħafna ħjar fl-opinjoni tiegħi għaliex nibqa' ngħid it-teknoloġija importanti ħafna.
U jekk it-teknoloġija tużaħħa tajjeb, tista' tkun ta' għajnuna kbira. Jiġifieri mod jiex saħħa, jiex intelligenza. Sallum tajli fej sejrin ma nafx. Fej qegħdin naf, imma fej sejrin ma nafx. Jiġifieri l-bambin biss jaf kemm se jinbidlu affarijiet. L-ewwel semmejna dak il-negozjant li qed jobgħod ix-xogħol tiegħu, in-negozju tiegħu, li aħna fil-psikoloġija nsibuha ħafna drabi mhux kull min ħossu hekk huwa burnout, imma jista' jkun burnout li inti tant ilek għaddej għal żmien twil tinvesti l-istess ammont ta' ħin u enerġija li wasal żmien li qed tumbra dak li qed tagħmel, dak li qabel tant kienet pjaċir illum waslek għal burnout. Inti kif tuħsib tiegħek innifsek biex ma tasax għal burnout? Cycles. Fil-fatt jiena kien hemm żmien li għamilt ċertu xogħol għal snin twal u deċiżjoni kienet illi jiena nieqaf nagħmlu, jidħol xi ħadd jibdilni u jiena nagħmel xi ħaġa oħra ġdida. Li reġettatni l-enerġija, li reġettatni il-passjoni, il-grinta li jiena nagħmel xi ħaġa ġdida. Jiena bħala persuna nieħu pjaċir nikkrea. Ġifieri jiena m'iniex maratonista, jiena sprinter. Ġifieri xi ħaġa li ħafna żmien ma nħux pjaċir nagħmelha. Però nagħmel oġġett u mbagħad I move on to the next. Ġifieri jiena għalija dik hija s-sodisfazzjon illum, però għal żmien twil għamilt ħafna xogħol operattiv. Ġifieri jiena kont nagħmel ħafna xogħol repetittiv kull jum, kull ġurnata. Kien hemm bżonn li nagħmilha, ma kellix problema li nagħmilha x'ina rid nipprovdi għall-familja tiegħi u rid nipprovdi biex nara l-negozju nkompli nkabru bil-mod il-mod. Ma żmien ġew opportunitajiet li tawni ċ-ċans li jiena stajt nagħmel xi ħaġa li nħobb pjaċir nagħmilha. Però nerġa' ngħid, meta inti jkollok l-għaliex, diffiċli ħafna li inti tobodu x-xogħol. Għaliex inti m'intix qed tagħmlu bis-salik, imma qed tagħmlu l-ħafna nies. Allura inti trid tkun kapaċi, u din hija importanti, illi fil-ħajja tan-negozju bija jekk hijiex sena, 5 snin, 10 snin, 20 sena, 30 sena, li inti you reinvent yourself. Inti dejjem tkun f'pożizzjoni li tisfida lilek innifsek biex tagħmel xi ħaġa aħjar, biex tagħmel xi ħaġa differenti. Il-mod li inti kif inti tieqaf u tibqa' tagħmel l-istess affarijiet u ma jkollokx ambizzjoni, jien nemmen illi tibda titfi qed titfi il-magni bil-mod il-mod. L-iktar moment li ħassejt li għamilt suċċess, l-ikbar achievement li ħassejt f'ħajtek, x'kien? Ara, jien m'iniex bniedem illi nfaħħar lil innifsi, assolutament. Jiġifieri nħalli l-ħadd ieħor jiġġudika u jitkellem fuqi. Però naħseb il-mument li vera li kienet sodisfazzjoni kien sentejn ilu fejn kumpanija kbira lokali li jorganizzaw event kbira ġewwa Malta u jorganizzaw event kbira internazzjonali fid-dinja kollha. Kienu talbuni biex jiena immur naqsam magħhom l-istorja tan-negozju tiegħi u jiena ma rridx nagħmilha. Għaliex ma rridx bħasbeċ immur noqgħod nitkellem min jien x'għamilt u dik u l-oħra. U inserta kien hemm xi ħadd illi kien jafni u għalli jiena li nafek naħseb illi bl-istorja tiegħek inti ħadd tkun qed timpatta n-nies anke min qed jisma' anke lin-negozjant in ġenerali. U niftakar qed mela ma rridx nagħmilha u niftakar wara ftit ġranet naħseb fuq qed jekk jien nista' nagħmel xi ħaġa teġid minnha din nagħmilha. U deċidejt li nagħmilha. Ftit kont naf il-preparamenti li jagħmlu ħafna negozjanti oħrajn Maltin għal din l-event. U jiena niftakar flaxija konna qegħdin naraw filma u jiena u l-mara u vera kien interessanti u dal-film mara kif jiġru l-affarijiet kultant. Ġo moħħi tani x'nifhem l-isma' be yourself, mur hemmhekk, kun inti minn inti bl-iktar mod awtentiku u biżejjed. So dak li kont preparajt, kont ktibt u għamilt notamenti u kollox,
ħadtom xorta miegħi fil-ħodu u kif wasalt niftakar għal din l-event, din hija l-event fejn jiena rbaħt l-Entrepreneur of the Year. U mbagħad kont tlajt nikkompeti Monaco. Niftakar wasaltu dan il-persuna għalli għandek xi presentation, inti li sentella u għetlu, jien ma preparejx presentation, setlu jena għamil 4 noti fuq karta, għetlu pero ħanajlek, laqqa sen użom, u niftakar għattajtom u rmejtom u daw ħers lejja. Għalli, inti all right, ġviri, ġejnaw, presentation ħajkollok, judges u xnafjen. U niftakar tħalt vera ħat pjaċir nispiega li l-ħajja tiegħi u vera ħat pjaċir anka jien waqt li qed nirrakkonta qed nieħu pjaċir niftakar il-memorji, sbieħ u korroħ ukoll. U ovvjament dak kien il-mument fejn jiena naħseb illi irrikonoxxieni. Għax aħna ħafna mid-drabi in-nies il-komunità tan-negozjanti ma tantx hemm nies li jirrikonoxxuna, sfortunatament. U ma ftit il-momenti fejn inti tkun vera rikonoxxut bħala persuna li għamil xi ħaġa ta' ġid, mhux biss għall-flus, taf kif? U x'inhi raġuni taħseb li naħseb illi sentiment kważi kontra n-negozjant. Mhux sentiment, naħseb illi isu li inti qed taqla l-flus huwa biżejjed. M'għandek bżonn thank yous, m'għandek bżonn prostijiet. Taf kif m'hemmx għalfejn ngħidlek prostijiet għax inti qed taqla l-flus, qed tgħix ħajja tajba u dik hija biżejjed. Fil-verità hemm ħafna sagrifiċċji warajha. U hemm ħafna involviment illi n-nies ma jarawx. Interessanti li mbagħad l-atleta li rebaħ il-medalja ma jidrux il-medalja biżejjed. Ekku. Anzi nħarsu lejhu ngħidu min jaf kemm trenja, min jaf kemm jiċċaħħad mill-ħelu, min ikel li mhux healthy. X'in differenza bej l-atleta u n-negozjant? L-negozjant min jaf kemm il-darba bata anke finanzjarjament, bata mentalment biex jasal fejn jasal, waqt li l-atleta ukoll bata. Ara, il-verità hija ngħidu x'ngħidu, is-soċjetà in ġenerali għandha bżonn il-xulxin. Għandha bżonn il-negozjant, għandha bżonn il-politikant, għandha bżonn in-nies li jaħdmu, għandha bżonn il-kulħadd. Però kif semmejna l-ewwel inħobbu nagħmlu il-kulħadd ġo kaxxa. Jiġifieri kieku ma jkunx hemm in-negozjant illi ikollu il-gazz, ikollu lest li jieħu r-riskju biex jagħmel ċertu affarijiet, kieku ma jinbnewx proprjetajiet, kieku ma hawnx grocers, kieku ma hawnx servizzi, kieku ma hawn xejn minn dan. Laqas innovazzjoni. U laqas innovazzjoni, ġifieri immaġina biss, ġifieri kemm importanti li aħna nivvalutaw lil kulħadd għandu valur, mill-iċken wieħed sal-ikbar wieħed. U minn ma jarajiex dak il-valur qed jiżbalja. Ġifieri jien nemmen illi kulħadd għandu xofri, u kulħadd huwa essenzjali. Jista' jkun lex in-negozjanti ma tantx huma lesti li jitkellmu fuq l-struggles tagħhom, iċ-challenges tagħhom waqt li l-atleta u iktar komdu jagħmel intervista jgħid li kellu injury jew inkella li bata biex wasal fejn wasal. Hija mod ta' kif forsi wieħed jaħseb li huwa jiddajjef. Jiġifieri jiena m'iniex wieħed minn dawk. Jiġifieri wieħed minn dawk illi nieħu pjaċir anzi naqsam id-djufijiet tiegħi. Jiġifieri nieħu pjaċir għax nista' nitgħallem. Però min jibża li jekk mhuwiex ħajjuri d-djufija tiegħu se juri li huwa mhux b'saħħtu biżejjed, li mhux il-każ. Sa ċertu punt nifhimha ftit għax jekk inti taf li n-negozju mhux sejr tajjeb bħala klijent jew bħala konsumatur, jaf ma tafdax dik il-brand. Jekk inti taf li l-employer tiegħek jew in-negozju li jħaddmek mhux sejr tajjeb, jaf tibda tfittex xogħol ieħor. Jaf l-istress li jaqbdek jaffettwa l-performance tiegħek li l-negozju l-aħħar li għandu bżonn meta sejr il-ħażin negozju u li l-impjegati qed jinkwetaw għal paga tagħhom u allura ma baqgħux jaħdmu bl-istess grinta u bl-istess performance. Jista' jkun ukoll, però jista' jkun bil-kontra wkoll. Fejn inti tesprimi ruħek billi tesprimi d-diffikultajiet li qed inħossu li aħna għandna bħala kumpanija f'settur pereżempju partikolari u tappella l-għajnuna, tappella li jisma' għandna bżonn iżjed involviment, għandna bżonn nies iżjed li jgħinuna naħsbu, għandna bżonn tixxerja id-djufijiet ma jfissirx nerġa' ngħid, id-djufija mhijiex nuqqas ta' saħħa,
Anzi, hija maturità fejn inti tesprimi ruħek b'mod apert, hija saħħa, mhix djufija. Ġifieri tġiel titkellem ma' xi ħadd u tibda titkellem u jibdejlek kollox tajjeb, kollox okej, m'għandi xejn, m'għandi bżonn xejn, imma tħoss li m'hemmx element awtentiċità. Tħoss li inti hemm xi ħaġa maqfula ma tistax tinfetaħ. Imma deep inside meta tħares lejh taf li hemm id-diffikultajiet. U mbagħad għandek persuna oħra li orajt mhux se jitkellem ma' kulħadd, imma f'ċrieki li huma f'dati jkun ħossu komdu li tisma' jien għandi diffikultà f'ċertu affarijiet. X'għamiltu intom meta kellkom hekk għid? Jew tindun inti isaqsu l-mistoqsijiet, m'hemmx għalfejn inti tajt jien għandi problema, jew jien għandi djufija, tista' tistaqsi biss. Aħna ġieli nkunu flaqat pereżempju fejn jien naf għandek board u għaw ċertu nies jużaw ċertu jargons pereżempju u kollox imma inħares lejta ma ġembi ngħidlu inti fim ċet jgħid pereżempju ESG jew fim. Le, mela allura kif ma waqaftu xu tajlu sma' ħu paċenzja, spjega naqra x'ma nafx x'inhija jiena dik il-kelma jew dik it-terminoloġija. Ma fiha xejn ħażin. Ma fiha xejn ħażin, hija l-umiltà u il-mod ta' kif inti tpoġġi l-mistoqsija tiegħek hux vera. Richard Branson jitkellem fuq meta kien jgħid f'meeting ma' board u bdew jitkellem fuq il-net u l-gross u ma setax jifhem u saqsa l-accountant u mbagħad l-accountant beda jispjegalu bil-xibka li għan-net u l-gross. Richard Branson. Ma fiha xejn ħażin. Li naħseb jiena iktar ma niltaq ma' nies iktar ma nitkellem ma' nies iktar ninduna li l-umiltà li taċċetta li inti fallibli u inti persuna li ħatgħaddi minn periodi diffiċli iktar jiftħek li tikber. In-nies li jaħsbu li jekk ħatam taċċetta li għaddej minn żmien diffiċli in-nies jikkritikaw jew inkella inti tkun qed tammetti miegħek innifsek li mhux ħajnexxilek f'ħajtek. Hemmhekk naħseb li nies li ħajbatu ħafna. Kultant tajjeb li tkun kritikata. Għax inti ħafna bidrabi ma tkunx taf x'qed jiġri sakemm ħadd ma jgħidlekx. Jiġifieri jiġru dawn l-affarijiet fejn jiena ngħid jien minn għalija tajjeb kont qed nagħmel, imma mbagħad jiġi ħadd jgħidlek isma' taf kemm il-darba pereżempju puntajt subajk lejn dak il-persuna jew taf kemm il-darba inti qed dik il-kelma li dik il-persuna, ġifieri tajjeb li jikkritikak xi ħadd, ma jimpurtax, l-importanti li inti tkun matur biżżejjed li titgħallem minnha u mhux tiġġildilha. Importanti. Xi ħaġa li tixtieq għal-negozju f'Malta, mhux tiegħek biss, x'inhi? Xi ħaġa li qed issemmi n-negozju bħalissa għaddej minn żmien diffiċli, xi ħaġa tixtieq inti bħala uman għall-negozju ġo Malta. Jiena bniedem illi vera nieħu pjaċir nara negozju li fih valur, li fih skop, li isir b'mod fair, li ikun hemm l-etika u l-korrettezza. Jiġifieri hemm ħafna affarijiet, hemm ħafna valuri li rridu nkunu fokati u rridu nkunu ċari, imma hija personali d-deċiżjoni. Jien ma nistax jien nimponija fuq xi ħadd. Hija l-għażla tiegħu. Jiena kull ma nista' ngħidlu jien x'għamilt u x'fejn wasalt. Jiġifieri dik hija importanti, imma fl-aħħar mill-aħħar nibqgħu nippruvaw ngħinu u nkunu hemm barra nxerdu l-eżempju, jien hekk ngħid. Imbagħad l-għażlija tiegħu ta' dak il-persuna. Mark Bejada, grazzi ħafna, bħal dejjem nieħu pjaċir ħafna nitkellem miegħek u nisma' u nitgħallem minn għandek. Grazzi tal-ħin tiegħek. Thank you so much.